Fil-programm tal-lum se nħarsu lejn kitbiet li għandhom x'jaqsmu ma' każijiet ta' seħer fi żmien l-Inkwiżizzjoni Rumana f'Malta. L-Inkwiżizzjoni Rumana bdiet topera f'Malta fl-1574. Dan kien tribunal li jiddetermina każijiet marbuta ma' ereżiji, seħer, da u ċensura ta' kitbiet meqjusa mhux xierqa. Kien ukoll jaħdem kontra l-Protestantiżmu u l-Luteranizmu li kienu bdew isibu saqajhom f'Malta. Il-Palazz tal-Inkwiżitur jinsab fil-Birgu. Fih ħadna naraw struttura ta' ċellel li kienu jintużaw mill-akkużati. Sal-1571 din il-binja kienet tintuża bħala il-qrati tal-ordni. 3 snin wara, l-ewwel inkwiżitur f'Malta, Monsinjur Pietro Dusina, ħal binja biex jużaqqu u tribunal. Fl-1625 l-Inkwiżitur Onorato Visconti bena palazz u kappella fl-inħawi tas-Siġġiewi biex isservi bħala dar tas-sajf. Dil-binja llum nafuha bħala il-Palazz tal-Girgenti. Mal-wasla tal-Franċiżi fl-1798 l-Inkwiżizzjoni Rumana f'Malta intemmet ħesrem. L-Inkwiżitur ingħata 48 siegħa biex jitlaq minn Malta u hekk it-tribunal spiċċa fix-xejn. L-istorja twila tal-Inkwiżizzjoni f'Malta u numru konsiderevoli ta' każijiet jinsabu mniżla f'manuskritti li llum jinsabu fl-Arkivju tal-Inkwiżizzjoni. L-importanza tal-Arkivju tal-Inkwiżizzjoni hija ta' ċertu valur għal diversi raġunijiet. L-ewwel ħaġa għaliex l-arkivju kważi ġie konservat fl-interità kollha tiegħu allura il-karti huma miżmuma jew ġew miżmuma b'mod uninterrott. Tieni ħaġa huwa arkivju li jitfa' dawl fuq il-ħajja soċjali tal-poplu mhux biss Malti imma fix-xenarju fil-kuntest tal-Mediterran. Qed ngħidu hawnhekk li l-Arkivju tal-Inkwiżizzjoni jibda mill-1561 u jispiċċa mal-wasla tal-Franċiżi fl-1798. Ġifieri hemm 237 sena storja soċjali ta' Malta u l-barranin li kienu jiġu għal raġunijiet ta' kummerċ, ta' piraterija, ta' xogħol. Ġifieri dan huwa importanti għal din ir-raġuni wkoll. Dan l-arkivju mexa minn post għal ieħor. Kif salva wara tant snin? L-Arkivju tal-Inkwiżizzjoni għadda minn diversi taqlib fl-istorja tiegħu għaliex it-trasferiment tiegħu ma kienx xejn anqas minn 5 darbiet. L-ewwel darba meta ovvjament oriġinarjament kien konservat fil-palazz tiegħu fil-Birgu, iżda fi żmien il-blokk tal-Franċiżi l-isqof Labin jirnexxielu jinterċetta u b'mod sigriet jagħmel it-trasferiment grazzi wkoll għall-assessur u l-kanċillier Ignazio De Bono irnexxielu jitrasferih fil-palazz tiegħu fil-Belt. Jiġifieri qed ngħidu fi żmien fil-fatt hawn dokument li juri trasferiment konsenjamenti żgħar b'karettun moħbi b'żiemel u drab jaħbi l-manuskritti għal dawn il-konsenji fi żmien il-blokk tal-Franċiżi. U reġa' għamel l-istess trasferiment fi żmien diffiċli tal-gwerra għaliex fil-1943 sal-44 l-arkivju ġie trasferit għal seminarju l-antik fil-dak li llum huwa l-Mużew tal-Katedral. U dam hemm sal-2004 għaliex imbagħad mexa u qiegħed fis-sede tal-Arkivju Prinċipali tal-Katedral illum hawnhekk fi-Triq Villa Ganjon. Insibu każijiet diversi ta' nies li ġew akkużati b'reati differenti. Il-natura tal-każi tvarja, anke patterns, pereżempju għandek l-abġura tal-reliġjon għal-bidu u anke il-xizmi li kienaw ta' protestantizmu jew ta' qari ta' kotba minn ċertu nies li bdew jagħmlu talim li jmur kontra il-fidi kattolika. Fis-seklu 18 naraw il-prattika iktar patterns fejn wieħed josserva iktar prattika ta' maġija fejn ma kien xejn ħlief ħafna minnhom mod ta' kif wieħed jaqla l-għajxin tiegħu. U allura naraw mijiet jekk mhux eluf ta' każijiet fejn naraw din il-prattika ta' maġija. Ma jistax jonqos li teżor bħal dan mimli informazzjoni jiġi riċerkat u studjat bir-reqqa. L-arkivju ġie riċerkat kemm minn
riċerkaturi Maltin li kienu l-pionieri biex jituna toma tal-istorja soċjali ta' Malta f'dan il-perjodu u anke barranin li mill-żmien għal żmien kemm fil-passat u anke fil-preżent illum anke b'mod iktar biex ngħidu hekk makrokosimu, ġifieri jaqbdu każ u jistudjaw każ partikolari u jipproduċu ktieb voluminus fuq ċertu każijiet. Eżempju, insemmi l-każ ta' Salem bin Sheikh al-Mansur li kien skjaf minn Eġizzjan qabad fuq il-flotta tal-Ordni biex jaqdef u kien bi bżonni speċjali, diżabbli għaliex kien juża l-krozzi, kien kok fuq wieħed mill-vaxxelli tal-Ordni u li spiċċa l-ħabs tal-iskjavi f'Malta. U nafu li dan kien jipprattika diversi forom ta' maġija. U kien involut f'każ interessanti li fih daħal l-arkitett Malti Vittorio Cassar li kien jinteressa ruħu fil-ġeomantika, ġifieri il-prattika ta' kif wieħed jidħol f'ċertu ritwali anke bl-użu matematiku tal-imħabba u affarijiet bħal dawn. U għandna evidenza, testimonjanza solida għaliex il-karti konfiskati għadhom konservati sal-lum il-ġurnata. Tajjeb ngħid illi fejn tidħol testimonjanza, fejn jidħlu skritti ta' prattiċi ta' maġija, insemmi pereżempju kappell eżistenti u formoli ta' prattika ta' maġija, suppost kellhom jiġu konfiskati, kien hemm is-segreterija delle konfiske. Imma għal xi raġuni oħra xi kultant fl-inkartament tal-manuskritti għadna naraw sal-lum dawn biex ngħidu it-trovaturi, dawn is-sejbiet. Pereżempju, darba minnhom fl-1601 jiena naħseb illi dan il-każ ġara ħaġa ġara f'Birkirkara, imma qed nassumi li ġara fl-inħawi tal-Knisja l-qadima f'dik l-erja. ċertu Agata Borġ, mara tant qariba tagħha, Arġenta, li għax qaltilha li kellha r-raġel ma jiflaħx. U meta daħlet għandha sabu diversi taħlit ta' affarijiet biex jipprova jfiq għax kienet tagħtomlu xi ħadd jisimha Bea. It-taħlita kienet tikkonsisti f'ħafna biċċiet ta' xemat, ftejjel, drappijiet, xar ta' ħafna nisa. U dan talbu fuqu diversi assisin u raw diversi tobba imma ma fiq xejn. Imma mbagħad jirreferu għal ċertu Bartolomea illi din kienet magħrufa li tagħmel prattika ta' maġija u marru għandha u tagħthom xi xhur tal-fkieren u dawn għadhom eżistenti sal-lum fl-arkivju. Ovvjament dawn ġew konfiskati dawn il-xhur tal-fkieren biex ipoġġihom fuq rasu ħalli servu bħala mod ta' medikazzjoni, imma din Bartolomea li kienet magħrufa bħala illudija telet quddiem l-Inkwiżitur għax ovvjament kienet rapportata u dan il-każ dan jiftaħ interessanti, pereżempju l-inkartamenti. Ġieli każ jiftaħ f'sena u jagħlaq 5 snin wara. F'tal-każ dan 12 sena. Ġifieri l-inkartament tan nies u xhieda kontra xhieda tilgħin wieħed li ma jispiċċaw qatt sakemm ma din imbagħad fl-aħħar mill-aħħar qaleta u spiċċat fil-palazz, fil-ħabs tal-palazz. Xi każijiet li hemm fl-arkivju jistgħu jintrabtu mal-kunċett ta' superstizzjoni. Għalkemm illum din m'għadix daqshekk preżenti fis-soċjetà Maltija, għal miet ta' snin il-Maltin kienu jħaddnu u jemmnu f'affarijiet li ma ħaqhomx jitwemmnu. Fosthom insibu każijiet marbuta mas-seħer. Dik kienet xi ħaġa li kien jemmen fiha pratikament kull settur tas-soċjetà fis-sekli 16 u 17 kien biss
lejn it-tieni parti tas-seklu 17, ġifieri l-1650-60, illi il-kredenzi, il-twemmin f'daw l-affarijiet fost in-nies eruditi, fost in-nies edukati beda jonqos. Però tajjeb li ngħidu illi kienu mxerdin mal-Ewropa kollha u dinja fundamentali, tant kienu mxerdin illi pereżempju f'pajjiż illi kien qiegħed jiżviluppa fis-seklu 17 aktar minn forsi postijiet oħrajn, bħal huwa pereżempju l-Ingilterra, għandek in-nies bħal Isaac Newton illi kienu jemmnu ħafna fi sħarijiet. Ġifieri Isaac Newton illi nassoċjawh mal-astronomija aħna u nassoċjawh bħala wieħed mill-ewlenin xjentisti tas-seklu, kien interessat ħafna fihom. F'Malta wkoll kellna nies edukati, kienu jaħobbu jaqraw il-kodba, kienu eruditi immens, kienu informati x'qed jiġri u allura wkoll kienu mhux tal-li jemmnu fihom imma anke jipprattikawhom. Jiena ħafna snin ilu kont ġibt il-każ ta' Giovanni Vittorio Cassar illi kien l-enġinier militari tal-Ordni huwa iben Ġlormu Cassar illi il-Maltin jafu bih żgur għax huwa l-arkitett jew l-enġinier ewlieni tal-Ordni fi żmien l-assedju u l-bini tal-belt, ġifieri, u dan ibnu kien jipprattika dawn l-attivitajiet nafu bihom mis-saħħa tal-arkivji tal-Inkwiżizzjoni. Għandna ħafna informazzjoni konti pubblikajthom kważi 30 sen ilu jiena. Li hemm interessanti li fost l-oħrajn kellu ktieb miktub bl-idejn minn missieru ġifieri mill-famuż Ġlormu Cassar u għaddih lilu biex hu wkoll jipprattika dan it-twemmin. Ġifieri allura f'dak il-każ evidenza ċara li anke Ġlormu Cassar kien jemmen fi sħarijiet. Is-sħarijiet tal-elit kienu naqa' differenti mis-sħarijiet tal-poplu, ma tal-poplu komuni. Dawna kienu jaqraw, kellhom aċċess għal ċertu tip ta' letteratura li kienet qed tinxteret ħafna dak iż-żmien, ħafna minna din il-letteratura kienet ikkundannata mill-Knisja u allura kienu jagħmlu ħġejjeġ kbar ta' kodba it-tribunali tal-Inkwiżizzjoni kemm tal-Italja kif ukoll ta' Spanja. Ġifieri fil-każ ta' Malta nafu li kultant kienu jaħarqu skos kodba ġol pjazza tal-Birgu. Numru ta' Maltin kienu jduru fuq l-sira, kif ukoll fuq nies Misilmin biex iwettqu dan is-seħer. Għaliex? Il-maġġor parti tan nies ma kienu xafu jaqraw u jikdbu, mentri il-Musulmani kienu jkollhom bażi biex ikunu jistgħu jaqraw il-Koran, kienu jkollhom bażi ta' qari u ta' kidba. Il-kidba tal-Musulmani bħall-Ebrajk mhijiex bħal tagħna, mhijiex bil-karattri Latini. Allura għalihom dika kienet xi ħaġa maġika. Bħala konsegwenza ta' dan, għandek sitwazzjoni fejn pereżempju kienu jmorru għandhom biex jgħinuhom biex isibu jew fejqan, jew inkella speċjalment in-nisa kienu jmorru biex ir-raġel tagħhom ma jaħqarhomx, jew inkella biex ikollhom relazzjoni ma' xi ħadd li jixtiequ jkollhom relazzjoni miegħu u daw it-tip ta' affarijiet jew inkella biex ifejqu l-itfal tagħhom li jkunu morda jew nies li huma viċini tagħhom. Kienu jmorru ħafna nies għandhom u dik hija r-raġuni għaliex kienu jmorru għandhom għax huma kienu jafu jaqraw u ħafna drabi anke jikdbu. Fil-fatt xi kultant kienu jagħmlu xi ħaġa sempliċi, xi statement illi kienu jkunu tal-moħblament dawn il-isħaħar biex ngħidu hekk Musulmani kienu jikdbuh tipo pereżempju illi Alla huwa wieħed u Maomet huwa l-profeta tiegħu. Xi ħaġa ta' affarijiet sempliċi li kienu jafu jagħmluha minn kienu għadhom tfal żgħar. U mbagħad pereżempju dil-biċċa karta jitfawha fl-ilma u l-linka li tinħall minn magħha jġalluhom il dak li jkun jixrobha. Waħda minnhom di. Kienu jagħmlu ħafna minn dal-affarijiet. Hemm diversi tipi ta' seħer li kienu prattikati f'Malta? L-ewwel nett hemm dawk li jgħinu biex dak li jkun
jgħinuh, ġifiri seħer biex ifejjaq jew biex xi ħadd iħossu aħjar. Imma mbagħad hemm seħer ukoll ibbażat fuq il-magħmul u fuq is-saħta. U dawka huma l-iktar li kienu fihom ġieli kienu anke jinvokaw ix-xitan, però m'hemmx evidenza li kienu jidħlu ġifieri fis-sataniżmu assolutament li le. Daw kienu jħaltu l-affarijiet flimkien, ġifieri pereżempju tuża l-melħ, jew titfa' l-melħ fin-nar u tisimgħu ifaqqaw fl-istess ħin waqt li qed jiġri hekk tajt xi storja żgħira u mbagħad tispiċċa bl-Ave Ave Pater Gloria. Pater Ave Gloria, skużani. Pater Ave Gloria, ġifieri missierna is-sliema u l-Glorja. X'għandu x'jaqsam? Ma kienu jħaltu, ġifieri daw kienu jitolbu lill-qaddisin biex jinterċedu u fl-istess ħin u jitolbu wkoll u jgħidu t-talb, però fl-istess ħin mbagħad jagħmlu dawn l-affarijiet. F'ċertu każi kienu jemmnu ħafna flajn huma. U allura il-magħmul kien b'saħħtu ħafna ġifieri da twemmin fil-magħmul u l-magħmul kienet xi ħaġa li kienet tinkwita ħafna pereżempju lill-inkwiżituri u lit-teoloġi u lin-nies li huma interessati f'daw biex jikkontrollaw it-tixrid ta' daw l-affarijiet. Li hemm interessanti hu illi ħafna drabi u għal-bidu kien juħduhom bis-serjetà. Imma mbagħad qisu lejn nofs is-seklu 17 peress illi l-klassi edukata, l-klassi kolta ma baqgħetx temmen wisq f'daw l-affarijiet bdew jaħduhom mhux daqshekk bis-serjetà u allura ma tantx kienu jagħtuhom penitenzi qawwijin jew inkella pieni qawwijin. Li hemm interessanti wkoll forsi huwa illi għandna ħafna proċessi speċjalment dawk tal-ewwel parti tas-seklu 17 imma anke aktar il-qudiem ġifieri l-1600 għall-1640 qisu. Għandna ħafna minnhom illi għandhom x'jaqsmu il-proċessi li hemm għandhom x'jaqsmu ħafna kif taqbad sħarrijiet għall-imħabba biex ngħidlek. U daw kienu jsiru l-aktar minn nisa, però anke mill-irġiel. Ikun hemm xi raġel pereżempju u jkun ifissa fuq xi waħda li toġbu ħafna u jkun irid iġib jirranġa biex jirranġa magħha. Però ħafna minnhom f'dal każ kienu jkunu nisa. Li hemm interessanti fin-nisa huwa illi tajjeb inżommu quddiem għajnejna li daw kienu prattikament di kienet soċjetà li ir-raġel kien il-breadwinner, kienu jiddependu mir-raġel. Allura l-fatt li jkollhom raġel li jieħu ħsiebhom, li jimantinihom, speċjalment jekk dar raġel huwa raġel sinjur, jew xi kavallier, anke jekk il-kavallier mhux suppost ikollhom mara, imma ħafna drabi kien ikollhom. Ovvjament mhux miżewweġ imma kien ikollu, u ġieli anke tfal, ħafna drabi. Però l-ixu il-kwistjoni hi li dawna kien ikollhom interess li jkollhom raġel biex jipproteġihom. Xi kultant meta inti għandek xi kavallier jew inkella xi kummerċant sinjur, daw kienu jgħixu tajjeb ħafna. Kienu jkollhom ħafna skjavi jieħdu ħsiebhom. Pereżempju għandi l-każ ta' Speranza Delango li kienet oriġinarjament ta' familja Griega u kienu Maltin jieħdu l-belt, kellha ma nafx kemm nies skjavi magħha min jagħmlilha xara, l-ieħor kien bouncer fil-bieb, kellha waħda ssajjar, kellha ħafna nies sa karozzella kellha ħafna ġojjelli u kienet tgħix ħajja fantastika. Imma waqt meta tirrealizza min kien il-kavallier li kien ħabib tagħha di u għaliex għamlet minn kollox għamlet il-filtri tal-imħabba u għamlet il-sħarijiet il-maġija tal-imħabba, tifhem għaliex għaliha kien importanti. Dak kien in-neputi tal-kardinal segretarju tal-Istat tas-Santa Sede. Dan is-segretarju tal-Istat tas-Santa Sede tzieħ, ġifieri tzieħ tas-segretarju tal-Istat kien Prim Ministru. Tzieħ kien il-Papa. Ġifieri da kienu l-istess familja. Ġifieri il-Papa da kien jiġi minnu dal-kavallier. Kien jiġi il-protziju xi ħaġa hekk. Allura hemmhekk qed induna għaliex kien b'saħħtu ħafna da.
Insibu wkoll numru ta' oġġetti marbuta mas-seħer. L-oġġetti kienu jkunu diversi, seta' kien ikun oġġett relatat direttament mal-maġija, ġifieri skritt, ritwal, seta' jkun anke oġġett sakru. Per eżempju, użu ħażin ta' statwi, jew slalib, jew immaġini. Ġifieri anke jekk wieħed qed jużhom mod ħażin, dawn ukoll setgħu kienu jkunu konfiskati u ovvjament ikun hemm eventwalment proċess għaliex l-użu ħażin ta' dawn l-immaġini sakri kien imur kontra it-talim tal-Knisja ta' dak iż-żmien. Hemm ukoll nsibu pereżempju kappell li suppost kien iservi għal medikazzjoni, imma nafu li kienu ukoll kappell li seta' jagħmel il-seħel u l-magħmul. Ukoll, pereżempju, interessanti nota, għalkemm m'għandix taqsam esatt ma' sħarijiet, nota li kienet waħlet fuq il-bib tal-Knisja Konventwali ta' San Ġwan wara serqa ta' pissidi konsagrat mill-Knisja ta' Bir Miftuħ fil-Gudja ta' dak iż-żmien u kien hemm nota qisu indeċifrabbli bl-użu ta' xema tal-inċira, erba takki ta' xema tal-inċira li tindika li dan il-pissidi kien jinstab f'dar ta' kavallier. Affarijiet oħrajn konnessi mal-riti tal-maġija, nsibu pereżempju kurdun ta' tarbija, nsibu xar jew powder. Dawn kienu kollha mod ta' kif jaraw jivvintaw il-sħarijiet ta' dak iż-żmien biex ngħidu hekk jaqlaw lira. Kemm minnhom kienu jaħdmu jew le, ma nistgħux ngħidu, però ovvjament wieħed xorta joqgħod xejn pass lura meta jiġi biex jaqbadhom f'idejh għaliex ovvjament qed nitkellem anke l-fatt li dawn għandhom 300 sena u fuqhom diġà huma xi ħaġa li tqajjem ċertu kurżità u misterjożità. Id-drawit u tradizzjonijiet li jsawru superstizzjonijiet diffiċli biex jinqataw kompletament minn soċjetà. Dak li ma nifhmux joħloq biża' u minn din il-biża' għandna arkivju imprezzabbli. U bekk wasalna fit-tmiem il-programm tal-lum. Narawkom għall-jmiss.